Is-sena l-oħra sar profitt ta' 38 miljun euro mill-kumpaniji li jaħdmu fiż-żona tal-Freeport. Bil-port qiegħed jikkontribwixxi iżjed minn 2% tal-prodott domestiku gross. Hekk ħabbar il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri waqt żjara lill President ta' Malta George Vella għamel lil ħaddiema tal-Port Ħieles. F'diskors li għamel waqt iż-żjara tiegħu, il-President ta' Malta George Vella stqar kif din kienet żjara wkoll simbolika tal-apprezzament li pajjiżna għandu lejn ix-xogħol li jagħmlu l-ħaddiema tal-Freeport. Nafu li anke matul il-konflitt li għaddejna minna hawnhekk xorta baqa' għaddej bil-diffikultajiet li kien jinħoloq, imma xorta baqa' għaddej biex jipprovdilna l-affarijiet li kellna bżonn għall-ħajja ta' kuljum. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri spjega kif fl-ewwel 8 xhur tas-sena li għaddiet daħlu 1010 vapuri, filwaqt li din is-sena fl-ewwel 8 xhur kien hemm żieda ta' 150 vapur. U annota wkoll investiment ta' 20 miljun euro fuq żewġ krejnijiet ġodda li jarmu inqas emissjonijiet. Stqar kif fi żmien pandemija il-Gvern daħal forċina wkoll għal madwar 2000 ħaddiem li jaħdmu fil-Port Ħieles. Hawnhekk fil-fatt jgħaddu 85% tal-affarijiet li jkollna ġewwa l-pajjiż. U allura għalhekk din l-attività hija attività essenzjali sabiex il-pajjiż jista' jkompli għaddej, kemm mill-aspett soċjali ta' ħajja normali anke mill-aspett ovvjament ekonomiku. Kien għalhekk importanti li anke waqt il-pandemija rajna kif intervjenejna, mod partikolari bil-COVID wage supplement li daw il-ħaddiema benefikaw il fuq minn miljun euro f'support sabiex żammew il-ħaddiema ħalli eventwalment kif issa naraw li l-attività komplet terġa' tirpilja anke f'din iż-żona il-ħaddiema kellhom il-post tagħhom assigurat. Il-Ministru Xkembri nota kif skatta l-proċess sabiex b'investiment li kważi laħħaq il-15 miljun euro isir il-proġett tal-onshore power supply sabiex jitnaqsu l-emissjonijiet u l-ħsejjes. Dan fil-waqt li fakkar kif minn fond ta' Corporate Social Responsibility amministrat mill-Malta Freeport Terminals u l-Malta Freeport Corporation kull sena jiġu mqasma 100,000 euro fil-komunità fosthom l-iskola ta' Birzebbuġa u persuni fil-bżonn residenti f'Birzebbuġa wkoll. Il-Ministru Xkembri spjega wkoll li fi żmien li ġej se jitħabbar investiment massiv ieħor għal ġid ta' Birzebbuġa wara li fi frar li għadda beda xogħol fuq parkett ġdid b'investiment ta' 3 miljun euro.